Ir-rapport Cost Estimate Analysis for the Corporation's Scenario ġie preżentat lil korporazzjoni Ena Malta fl-istess ġurnata li huma tqabdu biex jagħmlu dan ix-xogħol. Għalkemm il-Ministru Tonio Fenek qal li dan ir-rapport bi spiża ta' 3,000 euro il-KPMG damet taħdem fuqu 5 ijiem. Dakinhar stess li l-KPMG ppreżentat ir-rapport lil Ena Malta, Tonio Fenek uża l-konklużjonijiet tiegħu biex mid-dar ċentrali jattakka lil Partit Laburista. Ġifieri da xi ħaġa imħallsa minn entità governattiva imma ħareġ jagħti kollox mid. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista qal li l-KPMG fasslet ir-rapport tagħha fuq figuri żbaljati li għaddilha l-Gvern bħal li l-proġett jiswa 600 miljun euro u mhux 376 miljun li qalet il-kumpanija Kema. Jien marrit bl-ebda mod nitfa' dell-ikraħ fuq il-KPMG. Anzi, fl-opinjoni tiegħi, il-KPMG tant kienu serji, illi dan l-istudju għax dan laqasu audit tefgħu partita disclaimers. Fil-fatt il-kumpanija mhux biss ma ħaditx ir-responsabilità ta' dan l-istudju, iżda saħansitra għamlet sensiela ta' dikjarazzjonijiet illi fihom ċaħdet kwalunkwe responsabilità. Fuq paġna 2 ta' dan ir-rapport il-KPMG għamlet minn tal-inqas 7 dikjarazzjonijiet fosthom li l-kumpanija li għamlet dan l-istudju ma ħaditx responsabilità tal-figura preżenti, li l-figuri ġew ippreżentati lilha minn ħadd ieħor u ma sarux minn xi ħadd li jaħdem mal-kumpanija tagħha. Il-kumpanija lanqas ma assumitx forma ta' responsabilità għal kull telf li jistgħu jġarbu terzi għabbażi tar-riżultati tagħha. Qalu wkoll li l-istudju tagħhom mhuwiex eżerċizzju ta' awditjar u għalhekk mhumiex responsabbli għal kwalunkwe ineżattezzi. Il-KPMG f'paġna 2 irrikonoxxiet ukoll li ħadd ieħor jista' jasal għal konklużjonijiet differenti minn tagħha. Aw nagħmlu paġna sħiħa il-KPMG ta' disclaimers kważi qegħdin they are dissociating themselves minn dan il-xismu. Il-Perit Carmen Uvella fil-Breakfast News fuq One għal ir-rapport huwa fatwalment skorrett għaliex il-kumpanija ntalbet mill-Gvern biex iżżid spejjeż illi ma kienx hemm bżonnhom. Għalfejn qed iżżid daw l-ispejjeż. Fost l-ispejjeż daw bdew iżidu spejjeż tal-construction, spejjeż tal-jetties, spejjeż ta' żewġ vapuri illi kif għedna aħna m'hemmx għalfejn. Spejjeż tat-tankers, spejjeż tat-tankiet, meta daw ħafna affarijiet, tankiet, eċċetera, da ġej kollox minn naħa tal-privat. Il-Gvern mhux se jonfoq xejn. Dan apparti l-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport qal il-Perit Vella huma bbażati fuq xebħ illi ma jreġix. Jiġifieri da x'għamel? Da qabad l-18 mill-power station, qabad in-96 tal-proposta Laburista mill-power station, żied l-ispejjeż biex jasal fil-plakka fuq il-proposta tal-Partit Laburista biss, imbagħad għamel comparison bejn l-18 kif inhu llum mill-power station mal-prezz tal-proposta Laburista kif jasal fil-plakka. We are not comparing like